Fost il-Kummissarji Ewropej li ġew ikkonsultati biex iċedu parti mill-portafol tagħhom għall-Kummissarju ġdid Ingliż kien hemm il-Malti Carmenu Vella. Kien il-ġurnal Politico li rrapporta li Martin Selmayr, il-Chief of Staff tal-President tal-Kummissjoni Ewropea Jean-Claude Juncker, avviċina minn tal-inqas 3 kummissarji biex jiddiskuti magħhom x'irwol għandu jingħata Julian King. King huwa nominat biex jirrappreżenta lir-Renju Unit f'din l-istituzzjoni Ewropea. It-3 kummissarji li kienu avviċinati huma l-Pollakka Elżbieta Bieńkowska, responsabbli mill-politika għas-suq komuni, l-industrija, l-imprenditorija u l-intrapriżi żgħar u medji. L-Ispanjol Miguel Arias Cañete, responsabbli mill-klima u l-enerġija, u Carmenu Vella, responsabbli mill-ambjent, l-affarijiet marittimi u s-sajt. Sa tmiem din il-ġimgħa l-President tal-Kummissjoni Ewropea Jean-Claude Juncker mistenni jieħu deċiżjoni aħħarija dwar x'portafol għandu jkun assenjat bih Julian King. King, l-ambaxxatur tar-Renju Unit għal Franza, se jieħu post Jonathan Hill li rriżenja mill-Kummissjoni Ewropea. Dan madwar xarilu ftit wara li r-Renju Unit ivvota biex joħroġ mill-Unjoni Ewropea. Minnu fih ir-responsabiltajiet ta' Hill fil-qasam tas-servizzi finanzjarji ingħataw lil ħaddieħor bin-nominat il-ġdid mistennina ta' rwol ferm inqas influenti.